Insellimlek Patri Juan, Salem lilek Glenn. u grazzi tal-li għal darbohra edin ek flimkien biex nitħattu fuq qaddis oħra kbira li għanna l-lum. Se nitkellmu fuq Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Kont qed tgħidli wkoll li tal-wiċċ imqaddes mhux hekk. Ekku qegħdin f'dil knisja sabiħa li għawġu bil-Kirkara li hija parti mill-provinċja tagħkom naturalment iddedikata propju lilha. Mhux hekk. Hekk Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, x'kien l-isem propju tagħha u min kienet? Ekku, mela il-Papa Piju X kien jgħid li din hija waħda l-ikbar qaddisa ta' żminijiet moderni. Issa dan qed jitkellem aktar minn 100 sena ilu, il-Papa Piju X. Però il-qawwa ta' din il-qaddisa joħroġ anke mill-fatt li l-Papa preżenti, Papa Franġisku, fil-bagalja li dejjem iġor miegħu, issa ma tantx għadu jivvjaġġa bħalma kien qabel imma dejjem ikollu ftit affarijiet imma fosthom storja ta' ruħ. Dan il-ktieb li kitbet, ma kitbitux għax is-superiori tagħha meta waslet kienet jaqraw li qed toqrob lejn il-mewt, peress li jkunu jridu jiktbu ittra li jibatuha lill-monasteri l-oħra biex jagħtuhom informazzjoni dwar is-sor li tkun mietet, billi ħasbu huma ma kienux jafu sjaqbdu jgħidu dwarha għalula biex tikteb xi ħsibijiet tagħha. U ħareġ dan il-kapolavur illi inqara u bestseller mill-kbar u baqa' jinbih. U li jiena personalment anki biex nipprepara għal dan il-video, rġajt rajt wara ħafna snin, kont rajtu fit-tfuliti u wassanni biex verament niskopri il-ġenju ta' dil-qaddisa. Jiġu biss meta tiġi f'kuntatt mal-kitbiet tagħha li tiskopri il-kobor ta' dil-qaddisa. X'inhu l-kobor tagħha? L-ewwel qed jiena l-ewwel ħaġa li laqtetni dinha persuna verament intelligenti. Minn dawk illi jixorbu mal-ewwel affarijiet. Kienet tifla intelligenti ħafna. L-iskola tgħid li kien l-ar żmien ta' ħajjita l-iktar żmien diffiċli. Imma kienet persuna intelligenti ħafna. Semmejt l-iskola minn fejn kienet, fejn trabbiet? Mela hija proprjament naturalment Franza. U trabbiet bħala tifla Alençon, omma kienet tagħmel ir-rakmu, missiera kien isewwi l-arloġġi. Kienu relattivament familja tat-tajjeb għax kien kellu missier importanti, missiera. Pero dejjem il-missiera huma maqaddisin, Zeli u Louis Martin dak maqaddisin, mar rikonoxxuti mill-Knisja bħala koppja dawn. Il-proċess tagħhom kien bħala koppja għaliex għexu l-ħajja nisranija bħala koppja u rabew il-familja bħala koppja nisranija. Issa dana kien bniedem tal-fidi, omma mietet ta' meta kellha 4 snin u nofs. U allura minn Alençon marrat l-familja tal-kuġini ġewwa Lisieux. Dan qegħdin nitkellmu naħa ta' fuq North-West ta' Franza, tiġi pratikament kważi tmiss mal-Ingilterra dik il-parti ta' Franza. Marru Lisieux u hemmhekk ġew qrib tal-monasteru tal-klawsura tas-Sorijiet Terezjani u eventwalment mill-5 tibniet li kienu 4 kienu sorijiet tal-klawsura f'dal monasteru. U l-oħra li hemm il-proċess tal-beatifikazzjoni tagħha daħlet ma' kongregazzjoni oħra tal-viżitantini. Issa, għaliex il-kobor ta' dil-qaddisa fejn joħroġ il-kobor għaliex il-Papa Franġisku verament jispira ruħu għal dil-qaddisa, mhux tab xejn iġor dejjem dan il-ktieb storja ta' ruħu. Bħalma għamlet l-istess Madri Teresa ta' Kalketta, ġifieri qed nitkellmu dewż personalitajiet kbar ta' żminijietna illi ġew influenzati ħafna imma mhux huma biss mid-dottrina ta' dil-qaddisa fl-aħħar mill-aħħar anki l-Papa Giovanni Paolo II irrikonoxxa lil Santa Teresa tal-Bambin Ġesu bħala dottur tal-Knisja. Ġifieri bħala għandha tagħlim x'twassal il-Knisja. X'inhu l-kobor tagħha? Biex nifhmu l-ġenju tagħha, rridu nifhmu l-Knisja minn xi xaddejja dak iż-żmien. Is-seklu dak iż-żmien, lejn l-aħħar tas-seklu ġifieri lejn fl-1890s to 1900 kienet għaddija b'influenza qawwija tal-ġansenizmu. Franza, Pariġi biss, kien hemm xi 1,800,000 ruħ, però 70,000 biss kienu jgħidu ma jemnux. Imma l-prattika tas-sagramenti bdiet tonqos ħafna dak iż-żmien. U bdew jidħlu devozzjonijiet faċli. U beda jerġa' jieħu ruħ il-moviment ġansenista jsejħulu li kellu influenza kbira fuq il-Knisja għaliex bdiet tagħti anki fit-tagħlim Kattoliku għax bdew jagħtu dik l-idea li Alla huwa dejjem hemm xi ħaġa li għadna għexnija anke sa numru ta' snin ilu bħala qiegħed hemm dejjem lest
li jaqbad lil bniedem f'xi nuqqas biex ikun jista' jikkastigah. Di ħarġet bl-idea, fis-sens li esperimentata fil-ħajja tagħha, li Alla ma jistax ikun hekk, li Alla huwa missier, illi bħalma l-missier iħenna l-uliedu, pereżempju di meta kienet tkun mur l-iskola, diġà semmejt, ma tantx kien moment feliċi tiktebi, u kienet ħafna drabi tikbiex, kienet sensibbli ħafna. Imma meta tmur id-dar kienet tintelaq f'dirajn missiera. U ma li dajti bewsa waħda jaddila kollox. U dik l-esperjenza ċkejkna turina li effettivament Alla hekk jimxi magħna. U għalija Alla kien dan il-missier. U l-ġenju tagħha kien propju li fi żminijiet fejn il-Knisja kienet mixja f'din il-linja il-bot mit-talim veru tal-Vanġelu, jiskopriet iċ-ċentru propju fil-falla bħala missier li jħobb. U allura Alla l-missier jilqa' lill-uliedu dejjem. Li kellek issemmi Patrick għandek xi punti prinċipali mill-ħajja tagħha. Li ikunu? Żgur. Ma kellix ħajja twila. 24 sena, jiexed biss 24 sena. Ħajja verament qasira li l-aħħar 8 snin għexithom fil-Karmelu. Umma 24 sena kull ma għexet il-videna l-ewwel ħaġa ġraja kienet il-mewt ta' omma. Kienet moment ibes għal kulħadd naħseb wara l-persuna sensibbli bħala. Imbagħad oħta il-kbira, Pauline, tieħu ħsieb tagħha bħala om. Imma din mbagħad daħlet fil-Karmelu. U ingħatat lit-tieni waħda lil Mari, li wkoll daħlet fil-Karmelu. L-ewwel esperjenza il-mewt ta' omma. Esperjenza importanti hija l-ewwel tqarbina. Anzi minn qabel. Għaliex meta oħta Ċelina ikbar minnha għamlet l-ewwel tqarbina, qaltla issa li se nagħmel l-ewwel tqarbina irrid inbiddel ħajti. Teresa qalet jiena ma rridx noqgħod nistenna sal-ewwel tqarbina biex inbiddel ħajti, minn issa kienet ta' żgħira irrid inbiddel ħajti. U bdiet timxi l qudiem. Hemm il-famuża grazzja tal-miliet fejn rat il-Madonna titbismilha. Anke hawnhekk propju hawn l-istatwa tal-Madonna tat-tbissima wara din l-urna ta' Santa Teresina. Kif ġrat ġew mill-miliet, mill-qoddisa ta' nofs il-lejl, kienet imdorrija missiera jagħmilha il-kalzetta mimlija bir-rigali u kull rigal li toħroġ minnu tieħu pjaċir. U missiera kienet tifla qed tikber sa ma kienx ipprepar ħilha hija żgħira fost l-aħwa, ġifieri huma kienu 5 li baqgħu ħajjin u 4 mietu. U fuq dawn l-4 li mietu hemm żewġ subien u żewġ tibniet. Allora hija li baqgħu ħajjin kienu 5 tibniet. U qatt allura ħuta mejtin. U omma missiera malli żewġu u l-om kienet għamlet talba li jkollna ħafna awliet u li dawn ikunu kollha konsagrati lilek. U kellhom xewqa kbira u għaddiet minn prova kbira omma li ż-żewġ subien li kellhom mietu xtaqu li jkollhom saċerdot. Imma kellhom 5 tibniet u kollha mbagħad saru reliġjużi. 4 fil-Monasteru tal-Iżje u oħra f'Żentadina. Allura meta ġiet mill-qudiesa ta' nofs il-lejl u missiera ma kienx ippreparala din il-kalzetta li kienu hemm ir-regali, u speċi ħadqas imma hija qalet le. Ħarġet il-bikja irbaħt u issa kbirt, għaddiet għall-maturità. Kienet għadha tifla. Meta fehmet x'inhu l-Karmelu, ridet issir Karmelitana. U dana bdiet tħoss is-sejħa sa minn ta' ċkejkna. Ridet tidħol ta' 15-il sena. Il-ħajja kienet rigoruża ħafna, ġifieri kienet diffiċli. U missiera birika mhux faċli li l-ġenituri jkompli jitlef lil uliedu dara kienu kuntenti li jidħlu għarhom reliġjużi, imma l-ġenituri kollha jixtiequ li jibqa' jkollhom kuntatt viċin ma' uliedhom u tidħol fil-Monasteru kien ifisser pratikament tarhom biss kultant. Imma missiera birika it-tziju Alla għax huma trabbew ma' tziju Alla rrid isim miraklu biex naċċetta. U ħadita ħafna bi prova kbira. U matwara Alla il-miraklu sar. Imma s-superjur tal-kunvent mhux is-superjura, il-qassis li kienu joħseb il-monasteru Alla le. L-għonet kien hemm diġà żewġ ċaħwa ġewwa. U il-fatt li kienet għadha żgħira. U allura kien hemm vjaġġ lejn Ruma u marret f'dal vjaġġ.
Hemmhekk tinduna b'żewġ affarijiet. L-ewwel nett tiġi f'kuntatt ma' ħafna saċerdoti. U qabel dak il-vjaġġ lejn Ruma dejjem kellha l-idea tas-saċerdot bħala il-bniedem perfett li jgħix fid-dinja. U meta ġiet wiċċ imwiċċ mal-ħajja ta' kuljum tas-saċerdot, femet kemm il-vokazzjoni tagħha mhix li titlob biss għal midimbin, imma l-ewwel qabel kollox li titlob għas-saċerdoti. Il-vokazzjoni li Santa Teresa ta' Ġesu l-om tagħna riedet minn uliedha li jitolbu illum isejħulhom frontliners. Għax jekk inti qed dawk qed jiġu protetti, magħhom qed tipproteġi ħafna oħrajn. U dawn l-ewwel wieħed li jistgħu laqtaw il-virus. Allora Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tiskopri l-importanza tal-vokazzjoni għas-saċerdoti, titlob għas-saċerdoti. Tiskopri dan kienu nies ta' ċertu nobiltà u kulħadd bit-titli, imma hija tgħid illi dawn it-titli kollha huma xejn għaliex għax it-titli nagħtawlna wara. It-titli li għoddu mhux ta' dil-ħajja, imma ta' dawk li nirċievu fil-fatt hija waħda mill-ftit dutturi tal-Knisja. Jiġri fis-sema mhux biss hija fost il-qaddisin, imma l-Knisja tirrikonoxxi li għandha tagħlim validu għal kulħadd. Tiskopri dan, tmur għand il-Papa, jiġri kellhom l-udjenza mal-Papa u tmur titolbu biex tidħol fil-monasteru. U l-Papa Alla għamel dak li jgħidulek is-superjuri. U mbagħad ħallew hemm, però fil-fatt tawa l-permess li tidħol wara ir-randan u kienet issa għalqet 16-il sena. Daħlet fil-monasteru ta' 16-il sena u mietet ta' 24. In-novizzjat kienet prova kbira ta' fidi. Dawn l-affarijiet tifhimhom, diffiċli tifhimhom xejn imma mhux li ma kienx konvinta mill-vokazzjoni, kienet konvintisma dik hija l-vokazzjoni tagħha, imma Alla jista' jippermetti mumenti ta' dlam. U saħansitra kienet qed taħseb li tħalli mill-monasteru għax ħasbet li mhijiex it-triq tagħha. Flurna sabiħa li qed naraw warajna biex bija ta' Santa Teresina kif semmejt inti, li ċertament mietet żgħira ma kienet kbira fil-kobor tagħha. Qed naraw ukoll fejn saqja il-berettin. Hekk forsi tispjegalna l-fejn jkun dak u x'ġiel il-Knisja, x'ixpruna l-Papa dak iż-żmien biex jagħmilha proprju duttur tal-Knisja. Mela dana il-berettin fisser li għandha id-dottorat, ġifieri li l-Knisja tirrikonoxxi li waħda mill-ftit inqas minn xi 35 duttur tal-Knisja. Duttur tal-Knisja huwa persuna li għandha tagħlim li sa dak il-mument qatt ma kien għadu spjegat daqstant tajjeb qabel. Santa Teresa ta' Ġesu konna tkellimna duttur tal-Knisja dwar il-ħajja tat-talb. San Ġwan tas-Salib dwar il-proċess li r-ruħ tittaddi minnu biex tasal għall-laqta sħam Alla. Dina il-kobor u t-talim tagħha hija kif aħna nistgħu nitqazzu bl-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ta' kuljum. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu turina li m'hemmx għalfejn tagħmel affarijiet kbar, hija stess tgħid jiena ċkejkna u minix kapaċi nagħmel l-affarijiet il-kbar, tixtieq kollox. Imma tiskopri li l-vokazzjoni tagħha li mħabba tikteb hekk. Għal Ġesu ma jitlobx emejjel iżda biss it-telqa u l-gratitudni. Alla m'għandu ebda ħtieġa tal-emejjel tagħna imma biss tal-imħabba tagħna. Ġesu għandu laġġ, ma jiltaqax għajr ma' nies ingrati u indifferenti fost id-disċipli tad-dinja u fost id-disċipli tiegħu stess jaħasra. Ftit issib qlub li jintelqu fiha kollox li jifhmu t-tenerezza kollha tal-imħabba infinita tiegħu. Mela jiskopri li bl-affarijiet iż-żgħar qabel ma daħlet fil-monasteru kienet bħala sagrifiċċju pereżempju toqgħod bil-qiegħda bla ma isserraħ dara. Fil-monasteru ma ħallewx tagħmlu iktar dak is-sagrifiċċju, imma fehemet li m'hemmx għalfejn tagħmel dak is-sagrifiċċju għax is-sagrifiċċji jiġu waħedhom. Pereżempju, il-paċenzja u li turi l-mħabba ma' dawk li tittejx magħhom u li ikollhom karattru diffiċli. Allura kienet tagħmel mod u manjera li tħobb speċjalment lil dawk li għandhom karattru diffiċli. U darba kien hemm soro qaltilha imma għaliex inti miegħi turi din is-simpatija, speċi kulħadd kien isa jwarraba jkunu persuni minn dawk li jimbuttawk. Għaliex kienet tagħmel hekk?
Għax hi kienet tara lil Ġesu f'dik il-persuna, għalhekk qed Madre Teresa għandha influenza, ħadet ħafna influenza minn dil qaddisa u naraw wkoll f'dal-Papa Franġisku illi daw mhux raw l-istorja tar-ruħ, illi daw għexu l-ispirtu tas-storja tar-ruħ. Papa Giovanni Paolo l-ewwel, pereżempju, kien ispirat mill-imitazzjoni ta' Kristu. Giovanni Paolo II mill-ktib ta' Montfort dwar il-Madonna. Il-Papa Franġisku jispira ruħu mill-ktib Storja ta' ruħ. Kienet l-uniku kitba li kitbet Santa Teresa? Għandha kitbiet oħra, għandha affarijiet oħra, volum kbir, imma l-iktar wieħed famuż. U dan il-ktieb verament iħalli impatt u kważi xi kultant anke jekk ma tagħmilx qed jiġi issa dal-ħin f'mument jiena issa li bdejt niskopri iktar u qed toġobni ħafna Santa Teresina, ma niftakar darba kont Ruma u kont nidħol għalfejn immorru nistudjaw u kien hemm bażilika ħdejn fejn nidħol nistudja. U kienu talbuni mill-parroċċa fejn kont immur f'dil-parroċċa biex nieħu programm tal-festa li kienu se jorganizzaw biex nagħmluha fil-parroċċa tagħna. Kont ngħaddi minn quddiem dil-Knisja kull jum matul ix-xogħol, matul il-ġimgħa għal sentej sħaħ. Ġi ma kienx xi ħaġa qatt ma tħalt, għax kont tħalt l-ewwel darba li mort Ruma u imma qatt ma kontx nidħol ġo fiha Bażilika ta' San Pankrazju. Imma kif tħalt, naturalment dejjem bil-libsa, ġie wieħed qal li inti saċerdot qed lux, naturalment Ruma ħafna studenti għalli ħanqer u qarrajtu. Għalli għax jiena għalli qabel ma tħalt int tlabt il-Santa Teresa tara jiena nixtieq inqer ipprovdi li saċerdot. U tħaltit qatt ma tħalt. Jgħed f'das-santwarju stess, jien m'għadniex bħalissa f'dal-kunvent, konti li xi sena u nofs ma niġijaw. Ġejt u noħroġ inqara, ġiet persuna, ma nafx min ta' ġifieri, kont fil-konfessjonari qas naf min kienet. Għad li ara għad l-aħħar errejt għandek, għad li kemm neħu perċir qed hemm kombinazzjoni qiegħed kienet ilha ma tqer u kombinazzjoni il-kombinazzjoni tal-qaddisin. Ġifieri ara daqsxejn kif verament dal-qaddisin jagħmlu l-għażliet tagħhom. Xkejknin u għax għandhom il-fjuri kif tgħid Santa Teresina, dik l-idea tal-fjuri, hija Alla nibirek għafda f'idea tal-fjuri u tixħethom dal-petali fuq l-umanità. Għalhekk hija popolari, hemm ħafna devozzjoni u ħafna verament jħobbu dil-qaddisa l-ewwel minħabba d-dottrina sempliċi tagħha. Imma qatt li sempliċi u allura jista' jgħixha kulħadd, jista' jasal biex jgħixha kulħadd. Għaliex li inti tħobb anki meta xi ħadd jagħmilek xi azzjoni ħażina, tista' tagħmilha li wieħed imut martri mhux għal kulħadd. Pereżempju, Santa Teresa tikteb inħoss il-vokazzjoni ta' gwerriera għax hi darba kienet tifla u kien hemm basket bil-ġugarelli u l-missier qallhom għażlu li tridu. Kien hemm moħħta għażlet xi ġugarell, qabdet il-kannistru kollu, jiena nagħżel kollox. Ma żlitx wieħed kollox. Għax kienet persuna qalb kbira. Meta kienet għadha qed tallem il-katekizmu, tallem xi katekizmu, kien hemm waħda li kienet marret x'imkien u żammet xi ktieb li kellha simpatija tagħha ċeta u dejjem titlob għaliha. Di meta ġiet u rid ċertu differenza u qalet kemm l-imħabba umana hija fqajra meta speċjalment tiskopri l-imħabba tal-Alla. Wara tgħidlek kara, jinħoss il-vokazzjoni tiegħi ta' gwerriera, ta' saċerdot, ta' apostlu, ta' dottur, ta' martri. Kif sejra naqqat flimkien daw il-kontrasti għax anke fejn tidħol martri, għalet imma jinaqas nixtieq immut martri biss, nixtieq il-martiri kollha. Jiena nuża eżempju sempliċi. Jekk Alla l-imbierek, jekk għandek żewġ tuffiħet u Alla tuffaħat, u Alla jieħu pjaċir li tjomlu, hija lesta li tjomlu, ma għidana jrid żewġ lanġażiet u inti għandek il-lanġaż, Alla jrid tixtieq għandha l-lanġaż il-tuffieħ, il-lareġ biex tagħtih kollox. Biex li jistaqsija tih. Kif sejra naqqat flimkien dawn il-kontrasti, il-ħolma ta' Żożiti ftaħt litri ta' San Pawl. Infittex bit-tweġiba waqgħu taħt għajnejja l-kapitlu 12 u 13 tal-ewwel littra tal-Korintin għax hija tibbaża kollox fuq il-Vanġelu. Ġvija tgħid jiena ma nifhimx il-kodba, sa mhux għax ma kienet intelligenti, imma ibbażat kollox fuq il-Vanġelu. Kollox jitlaq minn xi frażijiet li daħlet meta oħta daħlet fil-Monseru żgħir ta' qabilha imma l-aħħar waħda li daħlet
għax baqgħet tieħu ħsieb il-missier, ġifieri meta missier ġifieri 5 tibniet kollha daħlu fil-Monasteru, hija x'qed tidħol żgħira u daħlet, oħta ta' qabilha baqgħet id-dar tieħu ħsieb il-missiera sakemm imbagħad missiera beda jbati bil-marda tad-dimensja u batew ħafna bħala l-uriet għax ma kienux jafu x'inhi din il-marda. Mbagħad daħlet, imma ġabet xi frażijiet u mibni l-ħajja tagħha fuqhom. Però mbagħad ibniet fuq il-Vanġeli. U tgħidlek, l-imħabba hija triq eċċellenti li tieħu għantalla sa fl-aħħar kont sibt il-mistrieħ. Jiena nqis il-ġisem mistriku tal-Knisja ma raft li l-nifsi f'ebda wieħed mill-membri mfissrin minn San Pawl. Jew aħjar rid naraf li l-nifsi fihom kollha. L-imħabba tatni ċ-ċavetta tal-vokazzjoni tiegħi. Fimt li jekk il-Knisja kellha ġisem magħmul minn membri differenti, l-aktar wieħed meħtieġ, l-aktar nobbli minnhom kollha ma kienx jonqosha. Fimt li l-Knisja kellha qalb. Li din il-qalb kienet qed taħraq bl-imħabba, fimt li l-imħabba biss kienet ħaddan il-membri tal-Knisja. Fimt li l-imħabba kienet tiġbor fiha l-vokazzjonijiet kollha. L-imħabba kienet kollox. F'kelma waħda hija eterna. O Ġesu, imħabba tiegħi, il-vokazzjoni tiegħi sa fl-aħħar sibta, il-vokazzjoni tiegħi l-imħabba. Allura hija ridet tkun fil-Knisja din l-imħabba li tgħixha bl-affarijiet xkejknin tal-ħajja ta' kuljum fil-komunità tagħha, tgħixha wkoll f'konfront tas-saċerdoti. Kellha żewġ seminaristi li qabel ma marru l-missjoni ġew avdati f'idejha għat-talb. U Santa Teresa tal-Bambin Ġesu flimkien ma' San Franġisk Saverju li dar id-dinja ta' dak iż-żmien ixandar il-Vanġelu, hija flimkien ma' San Franġisk Saverju patruna tal-missjonijiet. Biex nagħlqu u forsi biex tillinkja magħha di għaliex antiċipajtni x'kont se nsaqsik. Qed nitkellmu fuq qaddisin kbar, anke jekk mietu ta' żgħira bħalma kienet Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Illum kemm għadha tapplika għalina u iktar milli kemm għadha tapplika għalina, nistgħux inħarsu liha biex nippruvaw b'xi mod immissu jew ngħixu l-ħajja tagħha, jew xi ħaġa li narawha l-Ingliżi jgħidu far-fetched. Jiena nemmen li l-isfidi li kienet għaddejja il-Knisja u d-dinja fi żmienha għadna ngħixuhom illum, anzi iktar minn qabel. Jekk il-messaġġ tagħha kien validu 100 sen ilu, meta l-insara bdew bil-mod jitbedu mill-Knisja u mis-sagramenti, jekk kien validu dak iż-żmien għax it-tentazzjoni tad-demonju hija li jipprova jġarna naħsbu li Alla huwa l-bogħod minna, jekk kien validu dak iż-żmien aktar illum. U l-fatt li l-Papa attwali, ġifieri l-Ispiritu Santu għażel għaż-żminijiet tal-lum, jispira ruħu minn dil qaddisa u qed jgħix l-Ispiritu tal-Qaddisa, iktar u iktar jurina kemm il-messaġġ tagħha huwa validu għaż-żminijiet tal-lum. Għaliex? Għax fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx mod ieħor kif timxi fit-triq tiegħu ta' Alla jekk mhux meta tiskopri l-mħabba bla limitu tiegħu. Jekk se noqogħdu nimxu li Alla huwa min jaf kif it-tentazzjoni tad-demonju li dan huwa l-bogħod ma jinteressax minna u qed hemm sempliċement biex jekk jista' jkun jitfanna l-infern, jekk nebqgħu mixin din it-tentazzjoni tad-demonju, flok nagħmlu pass il qudiem, nagħmlu sitta lura. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tgħidlek le. Alla huwa bħal dak il-missier li wara nofs ta' nhar skola kulħadd jibbulijak u jagħmilek il-bullying, inti taf li hemm dan ir-re għax lill-missiera kienet tgħidilha inti tgħidlu inti għalija iktar mir-re ta' Franza, mhix interessani mir-re ta' Franza, jiena dirajk irrid. Tmur tintefa' f'dirajk, ibusa u jgħaddila. U hekk l-istess aħna nafu li dan Alla lest li jilqana anki wara ġurnata, anki wara l-indimbu, se jilqana għandu, itina dik il-bewsa li permezz tagħha jurina li aħna eżis għalih. U din allura hija ċavetta għal dal-żmien u anke għall-futur. Padre Juan, grazzi ħafna. Ringrazzja lilkom.